Huwa naċċettabbli l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali għandu Avukat Ġenerali li tidher dgħajfa, inkompetenti u li f'diversi okkażjonijiet m'għamlet xogħolha skont il-liġi. Dan intqal fl-editorjal tal-ġimgħa tal-ġurnal Times of Malta illi kompla qajjem tħassib dwar l-aġir tal-Avukat Ġenerali Victoria Buttigieg u l-mod kif imxiet fl-aħħar snin. L-editur semma diversi sitwazzjonijiet fejn Victoria Buttigieg naqset li tagħmel xogħolha sabiex issir ġustizzja, fejn waħda mill-ar jekk mhux l-ar kwistjoni kienet dik meta fl-inkjesta pubblika dwar l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, il-maġistrat indikat li Victoria Buttigieg li dak iż-żmien kienet deputata Avukat Ġenerali poġġiet l-interessi tal-gvern qabel l-interessi tal-istat fis-saga tal-Electrogas. Apparti minn hekk Victoria Buttigieg allegatament orkestrat xenarju sabiex il-U-turn ta' Roberta Bela dwar inkjesta pubblika rigward it-traċedja ta' Jean Paul Sofia tkun tidher ġustifikata. L-editur sostna li Victoria Buttigieg qed tonqos minn dmirijietha bħala Avukat Ġenerali sabiex tipproċedi kif tirrikjedi l-liġi. Dan meta l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali għandu responsabilità kruċjali. L-editur innota l-aġir inkwetanti ta' Buttigieg fil-konfront ta' materji ferm sensittivi u r-responsabilità għandha taqa' fuqha personali u mhux fuq l-uffiċċju li tirrappreżenta. Il-Partit Nazzjonalista appella kemm il-darba sabiex l-Avukat Ġenerali terfa' responsabilità ta' dawn l-azzjonijiet.